Oliver Scicluna jew kif inhu magħruf aħjar mhux biss f'pajjiżna iżda anke barra minn Malta Jimbo Tinlegs. Twieled bi problemi ta' żvilupp, kundizzjoni magħrufa bħala spina bifida. Imma bir-rieda u d-determinazzjoni rnexxielu jeleb diversi sfidi f'ħajtu, anke permezz tal-breakdance. Issa jixtieq jaqsam ma' persuni oħra dak li jafu. Flimkien ma' rapper John Mallia, Jimbo se jtella sensiela ta' workshops fiċ-ċentru tal-Inspire 49. Lan hu li s-soċjetà tbiddel il-mod ta' kif tħares lejn il-persuni b'diżabilità u kif il-persuni b'diżabilità jħarsu lihom infushom. Dan il-proġett bl-isem ta' Breaking Limits se jibda fl-14 ta' April li ġej u jibqa' sejjer sal-aħħar ta' Lulju mingħajr ebda ħlas. Jinvolvi affarijiet movimenti fiżikali, fih ukoll tagħlim fuq il-kultura tal-hip hop infisha, ġifieri tagħlim ġenerali fuq il-hip hop bħal lirika, produzzjoni ta' mużika, graffiti u anki DJing, apparti minn sfin ġifieri, u għalhekk ġifieri applikajna aħna biex in-nies min jiġi għalihom daw ikollhom id-don għaw il-xismu li jkunu b'xejn. L-idea bdiet bħala video clip b'Jimbo jisfen biex titqajjem kuxjenza dwar l-abilitajiet tal-persuni b'diżabilità. Iżda mbagħad evolviet b'Jimbo jgħid li kull persuna fid-dinja għandha dritt li tħossha komda tgħix u li kulħadd għandu xi ħaġa x'joffri. Aħna m'għandniex biss nirreklamaw l-ekwalità u nippromovu, manna importanti li nibdew naħdmu fuq l-ekwalità, importanti li nibdew nedukawha l-tfal minn età żgħira biex bekk persuna li jkollu diżabilità jħossu iżjed komtu fil-ħajja ta' kuljum. L-applikazzjonijiet tal-Breaking Limits huma miftuħ